L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija reġa' saba' bitqila biex jgħid jekk għandux fiduċja fil-kap nazzjonalista Bernard Grech wara li ġarrab l-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. F'intervista online u li ħarġet fil-Gazzetta Malta Today, Adrian Delija qal jekk għandux fiduċja f'Bernard Grech mija importanti xejn. Adrian Delija għandu fiduċja f'Bernard Grech? Diġà ġibtilek qabel x'għandi jien fiduċja u le illum issa mhuwa importanti xejn. Din kienet l-istess tweġiba li ta' Delija fuq ix-xandir nazzjonali jumejn wara ir-riżultat elettorali. Waqt l-intervista mal-editur tal-Malta Today, l-ex kap nazzjonalista qal kif huwa ma jaqbilx li l-partit jgħid li n-nies ma jifhmux jew anke li nxtraw. Dan bil-kontra tal-kap Bernard Grech u d-deputat tal-Blue Heroes Beppe Fenekadami. Ftit tal-jiem ilu, Beppe Fenekadami akkuża lil partit Laburista b'xiri tal-elezzjoni fil-waqt li fil-messaġġ tiegħu wara li tilef Grech qal li l-poplu inxtara biċ-ċekkijiet. Il-mod kif aħna nindirizzaw meta jkun hemm min nuqqasijiet, meta jkun hemm min qed jilmenta, ma nistgħux nibqgħu ngħidu sma' għax dawk ma femux, għax dawk għax inxtraw. F'din l-intervista ta' ftit inqas minn nofsija, Adrian Delija kompla jitfa' l-botti fuq il-kap Bernard Grech. Dan hekk kif qal li l-Partit Nazzjonalista għadu lura sew. F'intervista ftit tal-jiem ilu, Bernard Grech qal kif il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija tiegħu avvanza sew. Il-partit tiegħi għadna lura. Maħniex on the ground hemmhekk, maħniex on the ground. L-ex kap nazzjonalista kompla jgħid kif il-Partit Nazzjonalista huwa maqsum anke taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Jekk ma jkollokx kulħadd pulling the same rope, jekk ikollok kulħadd pulling the same rope, tidher diffiċli. Aħseb wara min jiġbetlaw u min jiġbetlem. F'din l-intervista, Delija qal kif l-allegazzjonijiet dwar Soho kienu spin sabiex ma jsirx kap nazzjonalista. Hawnhekk Delija saħaq kif dwar dan kellu jkun dikjarat bil-miktub li din kienet gidba b'referenza għal Jason Azzopardi. Kull min qal fuq jew kellu jirtela, jew b'xi mod jew ieħor kellu jiddikjara bil-miktub illi kien gideb. Adrian Delija saħaq kif fil-Partit Nazzjonalista hemm bżonn analiżi wara li nkisbet telfa kbira. Iktar ċertament mill-Partit Nazzjonalista il-Partit Nazzjonalista mhux telef imma telef b'mod illi naraw minn 1955 inġifieri rridu nagħmlu analiżi vera. Mhux dawn li qogħdu jgħidu l-valuri u l-prinċipji eċetera, imma tal-attitudni tagħna. L-attitudni tagħna bil-fors illi mhijiex tajba.